Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-lottu qed jiċċelebra l-100 anniversarju tiegħu minn meta ntlaq l-ewwel darba fl-10 ta' Frar tal-1923. F'din l-okkażjoni speċjali il-kumpanija National Lottery nediet sena ta' avvenimenti differenti. Bl-ewwel waħda tkun it-tnedija ta' set bolol kommemorattivi li juru l-evoluzzjoni tal-logo tal-Lotterija Nazzjonali matul is-snin. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tnedew dawn il-bolol ingħatat ħarsa lejn dak li kienet jiġri f'pajjiżna waqt l-ewwel tluħ tal-lottu. Dak iż-żmien il-popolazzjoni Maltija kienet biss ta' 200,000 ruħ. Hawn ġie spjegat kif dak iż-żmien l-ewwel lottu ġie mtella fuq il-fosos tal-Furjana, fi żmien meta l-lingwa Maltija lanqas kienet irrikonoxxuta uffiċjalment mill-istituzzjonijiet ta' dik il-ġurnata. Il-kap kummerċjali tan National Lottery Franco De Gabriele spjega ma' dan l-istazzjon kif din il-logħba daħlet f'pajjiżna seklu ilu. Il-bidu tal-lottu attwalment imur ftit qabel mill-1923 għax il-Maltin kienu jilagħbu l-lottu barra minn Malta. Il-gvern ta' dak iż-żmien li kien il-gvern Ingliż kienu mbagħad iddeċida illi jirregola l-logħba u jagħmel il-logħba Maltija biex il-fondi li jintlabu mill-logħba tal-lottu jibqa' Malta għal kawżi ġusti. U wasqal il-kumpanija trid tossi t-tradizzjoni u l-istorja ta' din il-logħba filwaqt li jiġi assigurat li din tibqa' waħda sostenibbli. Fost it-tradizzjonijiet marbuta ma' din il-logħba, il-Maltin huma magħrufin li jilagħbu numri b'sinifikat speċjali, speċjalment dati ta' twelid tal-imwiet jew tal-anniversarji. Franco De Gabriele spjega li t-tama hija waħda mir-raġunijiet għall popolarità ta' din il-logħba f'pajjiżna. Hekk kif bosta huma dawk li joħolmu bl-affarijiet li jagħmlu kieku jirbħu somma kbira. Fil-fatt din il-logħba dejjem baqgħet għaddejja li fil-pandemija. Minkejja l-istorja twila ta' din il-logħba, Franco De Gabriele stqarr li qed issir ħidma sabiex din il-logħba tibqa' waħda ħajja u sostenibbli. Aħna dejjem ridna illi nkomplu nkattru il-domanda għal din il-logħba għax nemnu li hija logħba tradizzjoni Maltija. Baqgħet tikber fil-popolarità tagħha, aħna komplejna nippruvaw nirranġaw anki il-prodott innifsu u għamilna numru ta' affarijiet minn meta ħadna over l-operat tal-Lotterija Nazzjonali fil-5